Il-coronavirus iħalli vittma oħra, it-tieni waħda f'temp ta' 24 siegħa. Sqarrija tal-Ministeru tas-Saħħa li ħarġet tard il-ġimgħa filgħaxija kkonfermat li pajjiżna rreġistra d-9 vittma tal-COVID-19, raġel ta' 68 sena li kien qed jingħata l-kura fl-Isptar Mater Dei meta rriżulta pożittiv. Skont l-istqarrija tal-Ministeru, dan l-anzjan kellu diversi kundizzjonijiet kroniċi. Din il-fatalità tfisser li fit-12 ġimgħa ta' emerġenza medika pajjiżna kellu 3 vittmi, l-ar ġimgħa fejn jidħlu fatalitajiet, għalkemm mill-att ta' każi ġodda in-numri kienu baxxi ħafna, hekk kif 7 ijiem kellna biss 16 każ ġdid, filwaqt li l-każi attivi niżlu taħt il-100. Intant, għalkemm fl-aħħar 24 siegħa nstabu 2 każi pożittivi ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna, il-każijiet attivi komplew jonqsu. Dan huwa li sar magħruf il-11 persuna oħra fiequ minn dan il-virus. Hekk kif tħanna fit-13 ġimgħa minn meta faqqet din il-pandemija f'pajjiżna huma b'kollox 525 il-persuni illi fiequ, filwaqt li preżentament għandna 84 każ illi huma attivi. Minkejja f'dawn l-aħħar jiem in-numri ta' każi pożittivi kien wieħed pjuttost baxx, l-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw lill-pubbliku sabiex isegwi l-miżuri imposti biex jitwaqqaf it-tixrid ta' dan il-virus erridi. L-appell jibqa' biex nevitaw ir-rassa fost l-oħrajn fuq il-bajjiet u f'postijiet pubbliċi.